Il-ħadd it-tajjeb. Illum l-ewwel ta' Diċembru, l-ewwel ħadd tal-Avvent, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella Marija Omm il-Knisja f'Tamlit il-Mosta. Imexxi l-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna u jikkonċelebra Dun André Zaffarese, ir-rettur ta' din il-kappella u l-vigarju għall-koordinament pastorali. Dan il-vigarjat twaqqaf milux blan li jiġu implementati l-viżjoni u l-prijoritajiet tal-Knisja f'Malta. Dun André Zaffarese se jkun qed jgħin lill-isqfijiet fil-koordinament tal-ħidma pastorali li kontinwament isseħħ fl-Arċidjoċesi ta' Malta. Hekk kif illum ser niċċelebraw l-ewwel ħadd tal-Avvent, ejjew nidħlu f'dan l-ispirtu ta' talb u brieda sħiħa niftħu qalbna għal Ġesu għax tassew irridu nfasslu ħajjitna fuq dak li għallimna hu. u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin nibdew staġun sabiħ, l-istaġun tal-Avvent li fakkarna fil-miġja ta' Ġesu fl-istorja tagħna 2000 sena ilu, imma wkoll ifakkarna li kif ngħidu fil-kredu il-mulej għad jerġa' jiġi.
Dawn huma iż-żewġ miġjiet ta' Ġesu. Imma hemm ukoll it-tielet miġja ta' Ġesu li ssir fostna kull meta aħna niltaqgħu bejnietna f'ismu. U qal kull fejn tnejn jew tlieta jiltaqgħu f'ismi jiena inkun f'nofshom. U allura aħna qegħdin ngħixu il-miġja ta' Ġesu fostna, qed nippreparaw biex infakru dak li ġara 2000 sena ilu meta l-iben Alla sar bniedem, imma wkoll infakru lilna nfusna li għad jerġa' jiġi. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja ngħidu aħna. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Hemm tradizzjoni sabiħa x'aktarx twildet fil-nord tal-Ewropa fejn għal kulħadd tal-Avvent tinxtel xema bit-tħejjija għall-miġja ta' Ġesu li huwa d-dawl tad-dinja. U aħna se nagħmlu hekk, se mmur ħdejn din il-girlanda. Issibuha f'ħafna parroċċi ta' żmien u anke fid-djar u qogħdu attenti meta tixelu x-xema aħjar ikunu bl-iswiċċ. U t-tfal għandhom ukoll xi ħaġa tal-kartun. Dak aħjar għax ma tinxtelx. Ma tmorrux tibatu l-kont il-isqof u mbagħad jiġri xi ħaġa, ġogħdu attenti. Din il-girlanda qiegħda għandha 5 xemat. L-erba' tiħdud tal-Avvent u xema l-bajda hija propju biex tfakkarna li qed naslu għall-milied. Illum nixellu l-ewwel waħda u kull nhar ta' ħadd tinxtel xema oħra. Il-kulur huwa skont il-kulur li jilbes is-saċerdot, vjola jew inkella vjola fuq l-aħmar tal-Avvent, imma għandna waħda li hija Old Rose jew inkella Rosaceo li huwa t-tielet ħadd tal-Avvent. Is-saċerdot jew ikollu jista' jilbes pjaneta mhux għax ikun hemm baby girl, imma għaliex inkunu rsaqna ħafna qrib lejn il-ferħ tal-milied. Issa, nistiednu t-tfal jiġu hawnhekk jekk jogħġobkom, nistennewkom bil-mod biex tiġu hawnhekk. Titilgħu ħafna iżjed it-tara x'għax imbagħad ma nidirx jien sewwa. O missier, aħna l-poplu tiegħek qed nistennew b'fer kbir il-miġja ta' ibnek fostna. Id-dawl tiegħek diġà jiddi sa mill-libad żminijiet. O missier ħares lejn il-Knisja tiegħek miġbura biex tibda dan iż-żmien qaddis tal-Avvent. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek u bierek dawn ix-xemat li tul dan iż-żmien sejrin xtelu fl-istennija ta' ibnek li ġej fil-lejl qaddis tal-milied, kif ukoll fil-laqgħat ta' kull nhar ta' ħadd matul is-sena. Għamel li waqt li nixelu dawn ix-xemat, id-dawl tal-fidi, il-ħajja tal-grazzja u l-ħeġġa għall-karità, jikbru dejjem aktar f'kull familja u fi qlubna biex inkunu imħejjija għall-miġja ta' Kristu ibnek meta jiġi fil-glorja tiegħu. U hekk isibna denji li nidħlu aħna wkoll fis-saltna tad-dawl u li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Bravi. Sa dawk għamlu għax imkien fejn tidher id-dar, ħad tiftakru.
Uti ejjew niftakru li għandna bżonn lill-Alla, għandna bżonnu biex jeħenna lina u jaħfrinna. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li tista' kollox anqal fil-fidili tiegħek irrieda li bis-saħħa ta' imejjel tajba joħorġu jiltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex jistieħbu miegħu fil-leminja tiegħu u jistoqilhom jiksbu s-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Ara, għad jiġijum oraklu tal-mulej, meta nġib fuq dar Iżrael u dar Ġuda il-ġid li wettom. F'dawk il-jiem u f'dak iż-żmien intalla mill-nisel ta' David rimja tas-sewwa, bniedem li jagħmel il-ġustizzja sewwa fil-pajjiż. F'dawk il-jiem Ġuda jinħeles u Ġerusalemm tagħmar moħħha mistrieħ u għalhekk isejħula il-mulej is-sewwa tagħna. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr l-Alla. Lejk jien nerfa' ruħi mulej flimkien mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla ta' salvazzjoni tiegħi. Lejk jien nerfa' ruħi mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi lill-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin fit-triq tiegħu. Lejk jien nerfa' ruħi mulej. Il-modijiet tal-mulej kollhom tjieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Mitla l-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu, lilhom jarraf il-patt tiegħu. Lejk jien nerfa' ruħi mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, Jalla l-mulej ikatrilkom u jfawwarkom bl-imħabba għal xulxin u lejn kulħadd. L-istess bħalma aħna nħobbu lilkom. Ħalli jqawwilkom qalbkom u jkollkom qdusija bla għajb quddiem Alla missierna għal meta jiġi Sidna Ġesu imdawwar bil-qaddisin tiegħu. Fl-aħħar ħuti, intom tallimtu minn għandna kif għandkom timxu biex toġbu lill-Alla, kif ta' bilħaq qegħdin iġibu ruħkom. Aħna f'Sidna Ġesu nitolbukom u nħeġġukom biex tagħmlu xi ħaġa iżjed. Tafu x'talim tajnikom permezz ta' Sidna Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina.
Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ikun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art b'qalbhom ittaqtaq ma jafux jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruħhom ħirġa bil-biża' billi jobsru xi jkun ġej fuq id-dinja għax il-qawwiet ta' smewiet jitqalbu. Imbagħad jaraw il-bniedem ġej fi sħab b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom fil-qrib. Oqgħodu attenti u qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jimlewlkomx qalbkom u tħallux il-ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja jeħdilkom raskom li ma ssibux dak il-jum fuqkom għall-arrieda. Għax hu jum li għad jaqa' bħal nassa fuq kull min jammar fuq wiċċ l-art kollha. Isru mela u jitolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull ma għandu jiġri u tifqu quddiem bejn il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Bdejna sena ġdida tal-laqat fl-imkien u dis-sena hija dedikata lil San Luqa li fit-Testament il-Ġdid kiteb żewġ kotba, il-Vanġelu skont San Luqa u l-Atti tal-Apostli. Aħna midjunin ħafna ma' San Luqa għaliex kienu li fit-kapitlu 28 tat-tieni ktieb tiegħu tal-Atti tal-Apostli ifakkar il-miġja ta' San Pawl fostna. U tagħna wkoll ċertifikat sabiħ. Jalla ngħixuh dan iċ-ċertifikat li tagħna San Luqa meta qal li kienu nies li wrew ma' dawn 276 persuna nawfragati imħabba mhux tas-soltu. Illum smajna silta mit-tmiem kważi tal-Vanġelu ta' San Luqa qabel jibda ir-rakkont tal-passjoni ta' Ġesu. Ġesu qed jitkellem lejn l-aħħar ġimgħat tal-ħajja tiegħu fuq l-art bħala bniedem u kellu din l-urġenza li iwissina li din il-ħajja sabiħa kemm hi sabiħa hija realtà li tgħaddi. Ħuti, kultant nintlaqtu bħal sajjetta fil-bnazzi bit-tifkira jew nkella bil-ġraja ta' xi mewt ta' xi ħadd tażiż fil-familja tagħna. Jew xi ħabib jew ħabiba li nafu. U inti bla ma trid anke jekk tipprova tinsa, tistaqsi lilek innifsek imma s-sens ta' din il-ħajja x'inhu. Tistaqsi dawn il-mistoqsijiet diffiċli anke quddiem il-mart, quddiem it-tbatija tal-innoċenti. X'sens fih dan kollu? Kultant ukoll jeħel Alla. Għax aħna kultant ikonna idea ta' Alla li huwa magic, titolbu xi ħaġa jagħtilek żgur, jekk temmen fih kollox jiġik sew. Imma dak huwa il-Vanġelu tal-wedijiet fierħa li Ġesu issiena kontrih. Oqgħodu attenti mill-profeti foloz li jweduk il-ġenna fuq l-art. Il-ġenna l-aħwa mhux fl-art qiegħda. Nistgħu nibdewha minn hawn. Imma it-tieni miġġa ta' Ġesu tfakkarna li dak kollu li huwa għażiż għalina hawnhekk jgħaddi wkoll. Tgħaddi x-xena ta' din id-dinja, jgħid San Pawl, u aħna magħha. Tajdu li kemm qed tibda b'nota pożittiva fil-bidu tas-sena liturġika jew inkella fil-bidu tal-preparament tagħna għall-miġja ta' Ġesu.
Imma tajjeb li aħna narfu kemm hija għażiża l-ħajja meta nifhmu li għalija personali tista' tintemm b'ħabta tajn. U li d-dinja li nafuha anke sabiħa kemm hi sabiħa se tgħaddi wkoll. Imma Ġesu għalkemm huwa realistiku fuq il-fatt li d-dinja tgħaddi il-prekarjetà tal-ħajja, jgħidilna wkoll lilna li nemmnu biex inqawwu qalbna u nerfgħu rasna. Qawwu qalbkom u erfgħu raskom. Mhux iddendila rasum dendla bil-geddum, kultant il-geddum tant jitqal. Erfgħu raskom. Neħħu l-geddum u mhux neħħi l-geddum, imma erfa' rasek. Ħares lejn il-ħajja mod pożittiv, apprezza kemm hi sabiħa, apprezza li mħabbit tiegħek kemm huma eżies, qawwi qalbek. L-ewwel messaġġ li jingħata fl-ewwel ħadd tal-Avvent huwa biex nagħmlu kuraġġ, inqawwu qalbna, ma nintreħewx. Isru mela u jtolbu il-ħin kollu. Żewġ atteġġjamenti oħra. Li tisar għali inti tkun attent u tapprezza. Tkun attent u tapprezza. Għalkemm il-ħajja tgħaddi, l-esperjenzi jgħaddu, aħna wkoll ngħaddu għal ħajja ta' dejjem. Kulħadd min imissu meta jmissu. Tajjeb li nitgħallmu minn din l-esperjenza napprezzaw lil xulxin, napprezzaw kull mument. Li tisar tfisser li kull mument għalik isir opportunità ta' mħabba. Mhux għada jew pitada, issa min jisar ma jitlibx l-opportunità li jħobb illum, issa. Imqaret tibgħat messaġġ qed tiftakar xi ħadd. Qed tipprepara l-ikel għal uliedek għall-familja jew għall-ħbieb. Dak kollu li tagħmel bimħabba qed tagħmlu b'għajnejk miftuħa. Bħal min jisar, attent, biex kull opportunità li nħobbu għax dik hija t-tama sabiħa tal-ħajja ma nitilfuwiex, ma nitilfuwiex. Titlef qatt l-okkażjoni li tagħmel il-ġid, li tkun aħbar tajba kull fejn tkun, dak tfisser li tisar. Qawwi qalbek, erfa' rasek, isar, itlob. Li titlob huwa li tgħid bħajtek, b'emilek, bl-imġiba, anke bil-blanja ta' qalbek, it-talba li għallimna San George Preka. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Dik hija t-talba sabiħa tal-Avvent. Xi jfissru dwali qed nixelu fil-galleriji, fid-djar, fil-ħwienet kommerċjali, ma rridu xejn. Jekk mhux li aħna qed nippreparaw għal miġja ta' xi ħadd li huwa d-dawl ta' ħajjitna, dawl fid-dlam. U jiena nieqaf din il-mistoqsija. Għandna dlam madwarna, jekk għandna dlam madwarna ma naqtgħux qalbna. Ngħidulu, Sinjur, inti d-dawl tal-dinja, aħna għandna bżonnok. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx.
u f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-emin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-sadna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Bil-interċessjoni ta' Sittna Marija, dan il-moment ta' stenni għalja u għalina, ejjew nitolbu lil-mulej isibna nisru, inħobbu, nitolbu, xenqana għalih nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja f'dawn il-jiem li ġejjin f'Malta se titlaqqa laqgħa importanti tal-Organizzazzjoni tas-Sikurezza tal-Ewropa, OSCE. Nitolbu biex it-taħdidiet ma jkunux biss tbissim u ritratti, imma rieda li ngħixu flimkien bħala familja ta' bnedmin fil-paċi. Nitolbu. Nitolbu għal morda kollha tagħna biex il-mulejja tihom qawwa kuraġġ jisimgħu il-vuċi tiegħu tgħidilhom qawwi qalbek, erfa' rasek, isar, itlob għax jiena nħobbok. Nitolbu. Nitolbu għal mejtin kollha tagħna li għamlu l-pass li aħna l-koll se nagħmlu biex huma ikollhom il-faraġ tal-mulej u qudiemu jitolbu għalina. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel il-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li int tatina fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li intħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar mid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna flori tas-smewiet, inbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna flori tas-smew. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġrat il-ħajr, tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof Tana Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna mod speċjali Ġużi Marija Stella Lina Viktor u Amanda li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija,
ma' San Giuseppe, ma' l-apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mew tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalina il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet ta' dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun ifejja.
nitolbu. Għamil mulej li l-misteri għal-jom inġbarna ikunu ta' ġid talina. Għallimna bihom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li għaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Nirringrazzja ħafna l-komunità ta' Mliet, nirringrazzja ħafna lil Fader Andre, itolbu għalih għax jiena dejjem inżidlu l-pis, mhux fil-kilos, fir-responsabilità. Nirringrazzjakom ħafna tal-preżenza tagħkom. Waqt it-talba tal-fidili qedtilkom nagħmlu talba personali. Jiena t-talba tiegħi llum kienet li minn din il-komunità ikonna vokazzjonijiet għas-saċerdozju u għal-ħajja reliġjuża. Imma li żgħażagħ li l-mulejt isejħilhom għaż-żwieġ nitlob fuqhom il-barka ta' żwieġ nisrani u d-don tal-ulied. U d-don tal-ulied. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Kappella Marija Omm il-Knisja f'Tamlit, il-Mosta, fejn iċċelebrajna l-ewwel ħadd tal-Avvent li hu iż-żmien ta' stennija u tħejjija għat-twelid ta' Ġesu. O Mulej, li bat lil profeti biex iħabbru l-miġġija ta' Kristu ibnek, dawwal fuqna id-dija tiegħek sabiex imdawlin mill-kelma tiegħek nimxu lejk b'qalb ġeneruża u fidila. Bi Kristu Sidna. Amen. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.